Il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia jingħaqad mal-membri l-oħra tal-Kabinett Laburista favur il-paga ta' kważi 500 euro kuljum li qed jingħata l-eks kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kurt Farrugia. Mis-sosi minn Net News wara li l-Ministru Konrad Mizzi ikkonferma li d-deċiżjoni kienet waħda kollettiva tal-Kabinett. Jiena kontent bid-deċiżjoni kollha li jieħu l-Prim Ministru u qed naħdmu flimkien u d-deċiżjoni huma deċiżjoni ta' Kabinett li nerfgħu flimkien. Il-Ministru Farrugia prova jdawwar il-mistoqsija fuq xi persuna oħra li skontu ingħata paga aktar minn Kurt Farrugia nnifsu. Madankollu meta mistoqsi minn Net News biex jistostanzja din l-akkuża u jgħid min huma l-persuni li qed jirreferi għalihom, il-Ministru tal-Intern baqa' jirrepeti l-istess kliem. Tinkwetani meta jkun hemm persuni li kienu hemmhekk qabel kien jitħallsu aktar minnu u taw inqas servizz lil poplu. Għandek dettalji. Dan sakemm intervjeniet il-ġurnalista tal-Midja Laburista li qalatu minn nofs il-kumplament tal-ġurnalisti li ma jmorrux jagħmlulu aktar mistoqsijiet imbarazzanti. Iżda l-kemm qed jiddefendu l-paga eżaġerata li qed jingħata Kurt Farrugia hija evidenti li skumdità fost uħud mill-membri tal-Kabinett. Dan kif qed jaraw li l-paga ta' kważi 500 euro kuljum tistona ma' żieda ta' 3 euro u 49 ċenteżmu biss fil-ġimgħa lil ħaddiema jew kważi 50 ċenteżmu kuljum. Kurt Farrugia ilu snin ħabib ta' Joseph Muscat sa minn meta tnejn li huma kienu jaħdmu fil-Midja Laburista. Fil-fatt meta Muscat tela membru parlamentari Ewropew, l-istess Farrugia ntażel biex imexxi s-sit tal-aħbarijiet maltastar.com minflok Muscat.